Waħda mill-affarijiet li aħna dejjem għadna jekk kien pereżempju rajt lil Carlos Farrugia ħafna mid-drabi f'karattru ta' bniedem aħdar u ta' bniedem ħażin u jagħmilha tajb ħafna, bħalma għamel dejjem kollox tajb ħafna. Ma rridx nara hekk. Fatti meta ntqajt ma' Carlos l-ewwel darba bdejna nitkellmu fuq il-karattru. Għatlu għandi, da ġo moħħi li ħatkun qassidra, u ħappjaċir għax hija xi ħaġa ġdida. L-istess Renzo Bonello pereżempju, Renzo Bonello meta tħares leħ, aħna stess waqt il-filming, anka tħares leħ, titħaq, anka ma jgħidlek xejn għax nissillek bis-sima. U għalhekk ridna ntuħ parti illi tkun differenti, u di waħda mir-regoli tagħna, aħna nistudjaw ħafna lill-personalitajiet qabel intom il-karattru. U Renzo minn għalik mis-Series Back, ma nafx kull 11 jew 12 sena kien ilu ma jmiss ma' television, Renzo ma rridx li jaħdem iktar partit fuq television. Ġew tanti kienet waħda mill-isbaħ stejra li hija fejn jidħol talim. Għax kien vera fija talim ħafna kienet se taqsim il-qalb kemm id-droga tagħmel ħsara lill-bniedem u lill-familji. Jiġifieri qed isem ġew tanti Marta jab ħafna niftakar l-episodju tiegħu tgħix kemm baqa' jsemma anke n-nies fit-triq ikellmuni fuq u kemm qed twasslu messaġġi żbieda affarijiet. Ħadmu ħafna atturi f'Division 7, ħafna atturi. Hemm atturi li nixtieq naħdem magħhom, madvada l-atturi li nixtieq naħdem magħhom għadna qatt ma sibt iċ-ċans naħdem magħhom, għax ovvjament irid ikun hemm kif għadna l-ewwel the right time for the right character biex jidħol ġol istorja. Jekk inti tista' tkun attur vera tajjeb ma tixraqlekx l-ebda parti li bħalissa. Pereżempju Gianni u Salvu. Gianni pereżempju huwa bniedem salvaġġ annimal, ġieli rajni inaqqar minn imnieħru, waqt li jitkellem, dawn huma kollha karatteristiċi, dawn ma jiġux ma npoġġuhomx hemm għal xejn. Għax inti tħares pereżempju Renal Grok li jgħid dik il-kelma li ma nistax ngħid hawnhekk sewwa, jgħid dik il-kelma. Dik hija karatteristika tiegħu il-mod kif jitkellem, leħnu. Adrian żgur li mhux hekk, anzi Adrian m'għandux jaqsam xejn ma' Renal Grok fil-verità, vera bniedem sew, iħobb l-affarijiet perfetti. Eżempju, jekk kien hemm ċertu atturi li ma daħlux u għadna kemm nixtiequ li jidħol Ray Abdilla pereżempju. Xorta daħal biċċa Ray Abdilla fih. U ġiju vera ħabb pjaċir u jalla nerġa' naħdmu flimkien. Bħal Ray Abdilla ħafna, eżempju Eric Grek. Parti li għandu hija żgħira, ma xorta daħal, ġifieri Eric Grek ukoll daħal f'Division 7. U ħafna ktibna nsemmi ma nafx. Minar l-sponsors ma jsir xejn, ġifieri bis-saħħa tal-sponsors aħna dejjem investejna, dejjem xajna para ġdid, stajna l-viżwal se jkun ħafna aħjar. Kollox. Minar l-sponsors ma jsir xejn. Bil-iżbalji tallimna u għadna nitgħallmu u sa nibqgħu nitgħallmu. Kollu jkun hemm żbalji. Minar l-iżbalji ma titgħallimx. U nħu pjaċir meta xaħt jikkummenta fuq Facebook ma tibda l-għanna jgħidilna s-isma għax il-bere mux supposta mintu l-għek, għax dik il-bere suppost kull l-isfer, għax dik il-pistola mux suppost zammejtu għek, għax ġili per eżempju għalonna kolla għandhom raġun. Jinnu pjaċir, iktar ma jkunem, iktar aħjar. Per eżempju ġili għamilna żmien xaħġa zaħira ma għalawna ħafna fuqa, li l-bandiri per eżempju fil-boardroom tal-polizija, konna naqelbom, ma namlux ta' Malta per eżempju tal-Europattini, konna namlu, jiena lija ma kienx tagħmel, ma kienx xidetta li għandi nagħti kasu. U kien jibatonna n-nies isma' bandira ta' Malta tiġi qabel ta' dik, tiġi jiena nħu piċi meta jibatonna n-nies. Aħna qegħdin hawn li ħaġa wassit ħalt inti ġejt public figure u ġejt fil-pubbliku, inti toqgħod kritika u kritika tajba kulħadd. Ġifieri żbalji se jibqgħu isiru u ħanibqgħu nitgħallmu minnhom. U bekk tikberu, tikber għax ma tkunx proud, mhux tajt, ħollu jgħidak u dak le, jekk għandek raġun, jekk li għandu raġun. Għamel kif qed jgħidlek hu. Ma ninsawx li fil-ħajja kulħadd għandu l-aspett tiegħu. Minnu soldat, minnu ġurnalist, minnu hekk. Issa jiena ma nistax immeri is-soldat kif pereżempju jagħmel xogħlu. Nista' niddiskuti miegħu, nista' ntieħi l-opinjoni tiegħi, imma jaf ħafna aktar affarijiet. Ġifieri inti tifhem aħna xogħolna huwa drama. Jiena xogħli mhuwiex li nissettja boardroom u nissettja press conference u nissettja l-affarijiet kif ħajkunu l-bandieri, jew jiena m'iniex xogħol li kun naf kif il-bere. Ma sfortunatament, anzi fortunatament, mhux sfortunatament għax iktar titgħallem. Ix-xogħol tagħna tipprova tifhem f'kollox. Għax il-karattri fl-istejjer ħajkunu minn kull aspett tal-ħajja.
Bil-forsi tifmuni, bil-forsi tkun taf ħafna affarijiet kif jaħdmu u kif ma jaħdmux u kif tintlibes dik u kif tagħmel hekk u kif tispara u żomm xi dejkem u żomm xi dejka. Il-ħin kollu. Il-ħin kollu jibatunna messaġġi.